2-1-2-3-1-2-3-1. Dan huwa n-numru l-ġdid li għandek iċċempel għal kull servizz tas-saħħa li jingħata fiċ-ċentri tas-saħħa madwar Malta u Għawdex. Hekk taqbad mal-call center il-ġdida fejn jirrisponduk issib numru ta' ħaddiema mħarġa biex jiggwidaw il-klijenti dwar is-servizzi offruti u fejn ser jibdew isiru, jinbidlu u jkunu verifikati l-appuntamenti għas-servizzi kollha mogħtija fiċ-ċentri tas-saħħa. Sissa l-proċedura kienet titlob li persuna iċċempel fiċ-ċentru rispettiv u tinqeda mir-receptionist li jkollu dmirijiet oħra mal-pazjenti preżenti fiċ-ċentru tas-saħħa ma xi ilaħħaq. Proċess li kienet iwassal għal żgergir dwar ħinijiet twal ta' stennija biex tinqeda minn fuq it-telefon. Il-koordinatur tas-servizz it-tabib Ivan Kaċċattolo fisser kif b'dan il-call center il-klijenti mistennija josservaw titjib sinifikanti fl-effiċjenza tas-servizz offrut għal diversi raġunijiet. ħajdu minqas jistenna fuq il-linja sakemm hu jieġbu xi ħadd. U dak li jkun hawnhekk huwa iktar dedikat u li jista' ġifieri jaqdi l-ħtiġijiet tiegħu iktar milli ġew il-health center propja. Fl-aħħar xartijiem kemm ilu mwaqqaf dan il-call center kien stmat li daħlu madwar 1500 telefonata kuljum. Waqt it-tnedija uffiċjali ta' dan is-servizz il-Ministru għas-Saħħa Chris Ferns qal li huwa ippjanat li persuna m'għaddumx tistenna fuq il-linja għal iktar minn 5 minuti biex tinqeda. Bħalissa l-average time li wieħed qed idum jistenni huwa madwar ta' 3 minuti, jiġifieri s'issa dak il-lan qiegħed jintlaħaq. Il-call center se jkun miftuħ kuljum mis-7 ta' filgħodu sal-5 ta' wara nofsinhar. Wara dawn il-ħinijiet il-linja tinqeleb awtomatikament fuq iċ-ċentri tas-saħħa.